Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN bdiet azzjonijiet f'Mater Dei wara li ġimgħa ilu seħħ inċident meta infermieri marru fuq emerġenza bl-ambulanza fejn issa l-Union qed titlob insurance fuq il-post tax-xogħol. Il-ġimgħa l-oħra infermiera li kienet tifforma parti minn tim mediku li marru jassistu pazjenta spiċċat tintrefa u titniżżel taraġġ tal-post fejn kienet. Fl-inċident qarib tal-pazjenta ġera wara l-infermiera b'furkettun kbir u għeddida li joqtolha. L-MUMN fi stqarrija kienet iddikjarat li din l-aggressjoni minn qarib tal-pazjent seħħet mingħajr ma kien hemm l-ebda tip ta' provokazzjoni. Dakinhar l-MUMN kienet talbet għal protezzjoni fil-konfront tal-infermiera kif ukoll talbet li l-istess polza tal-assigurazzjoni offruta lil membri tal-Protezzjoni Ċivili u l-uffiċjali tal-ħabs tingħata wkoll lill-infermiera fid-Dipartiment tal-Emerġenza u dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mentali. Wara li l-assikurazzjoni mitluba mill-MUMN baqgħet ma waslitx fi żmien mitlub mill-istess Union, issa daħlu fis-seħħ direttivi fid-Dipartiment tal-Emerġenza. Id-direttivi japplikaw għal każi li mhumiex ta' natura serja. Infermiera f'Mount Carmel ukoll ingħataw ordnijiet li ma jirrapportawx lill-pulizija pazjenti li ma jkunux irritornaw lura l-isptar wara li jkunu ħarġu mill-isptar permess għal ftit jiem. Fl-aħħar xhur kienu diversi l-azzjonijiet ordnati mill-MUMN bi sforz li jiġu salvagwardjati drittijiet u l-kundizzjonijiet tal-infermiera u l-qwiebel. Dan minħabba sfidi kbar li qed jolqtu diversi oqsma tas-servizzi tas-saħħa. Issa hekk kif anke f'dan il-każ it-talbiet tal-infermiera mhumiex jiġu milquha u mismuha, l-MUMN qed tgħid li qed tikkunsidra l-possibilità li teskala id-direttivi.